Wara li l-Prim Ministru ħarab milli jwieġeb mistoqsijiet diretti dwar l-għoli tal-ħajja, issa l-Ministru tal-Ambjent Aron Farrugia għallilna biex ma ninkwetawx għax din il-problema tinsab mad-dinja kollha. L-għoli tal-ħajja bħal kull pajjiż ieħor tiġri minn sena l-oħra. Il-verità hi li l-problema tal-għoli tal-ħajja tinsab fuq fom kulħadd minħabba l-fatt li aktar ma jgħaddu ġimgħat aktar qed jikber il-peace fuq diversi individwi u familji li mhux jirnexxilhom ilaħqu sal-aħħar tax-xahar bil-paga li jaqlaw. Kif qal il-Ministru Aron Farrugia Net News ilu jipprova jistaqsi dwar dan is-suġġett lill-Ministri. Din mistoqsija għamiltuha lill-Ministri kollha f'kull press conference. Iżda kollha kemm huma b'xi mod jew ieħor qed jaħarbu milli jagħtu soluzzjonijiet. Ian Borg pereżempju ma kommettix ruħu li l-Gvern Laburista se jkun qed jindirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja propju ftit ġimgħat biss qabel il-preżentazzjoni tal-budget. Rodri Galdes minħati tiegħu prova jalludi li din il-problema hija indirizzata fil-waqt li Mirjam Dalli saħqet li din il-kwistjoni li tinteressa lill-Gvern iżda fl-istess ħin ma qalitx jekk din il-problema u x'ser tkun qed tiġi indirizzata fil-budget li jmiss. Stħarriġ tal-Misko fl-aħħar jiem indika li 86% tan-nies li pparteċipaw fl-aħħar 3 snin il-ħajja għolitilhom u 1% biss qalu li l-ħajja raħset. Dan fil-waqt li meta ġew mistoqsija x'in il-problema ewlenija li qed iħabbtu wiċċhom magħha bħalissa 26% saħqu li hija indubjament l-għoli tal-ħajja.